Fil-Knisja ta' San Bastian fal-Qormi, is-sibt filgħodu ingħatat l-aħħar tislima lil Sandro Grech fejn preżenti kien hemm il-qraba u l-ħbieb tiegħu flimkien ma' diversi uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija. Iċ-ċelebrazzjoni tmexxiet mill-Arċipriet tal-Parroċċa Ewkarist Żammit. Sandro Grech mar Beijing biex jibdejħu l-kura minn hemm minħabba li kienet tibati minn lukemja rari u kien sab appoġġ enormi mill-Maltin u l-Awċin sabiex jieħu din il-kura barra l-pajjiż. Inizjalment Sandro kien se jingħata l-kura f'Singapore, iżda wara ġie deċiż li jmur Beijing u kien ilu 3 snin jiġġieled kontra l-marda li ħakmitu u kien miet fl-isptar fiċ-Ċina wara li kien baqa' jissieret sal-aħħar. Sandro kien missier ta' żewġ tfal u serva fil-Korp tal-Pulizija bħala PC-1108. Kien għalhekk li fuq it-tabut tiegħu qabel inħareġ mill-Knisja tpoġġiet il-bandiera tal-Korp tal-Pulizija. Filwaqt li t-tabut inġar minn numru ta' uffiċjali fih dan il-korp. Din il-bandiera ingħatat lil mara tiegħu kif kienu evidenti l-emozzjonijiet ta' dawn kollha preżenti mill-qraba, sentimenti ta' dieqa kbira anke fost l-eks kollegi tiegħu. Il-Knisja kienet mimlija nies għal din l-aħħar tislima, inkluż laqdiet tal-lokal, ħbieb ta' Sandro u deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Xhieda ta' kemm Sandro kien rispettat minn kulħadd. Preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello.